Il-Kunsill Lokali tan-Naxxar qed jitlob li jkollu aktar tagħrif dwar l-inċineratur li hu propost li jsir fil-Magħtab. Fl-laqgħa li saret mal-Ministru tal-Ambjent José Herrera ma' uffiċjali u konsulenti dwar dan is-suġġett ħareġ li għad hemm bżonn li jsiru aktar studji u jinħarġu aktar dettalji biex ir-residenti jkunu informati aħjar dwar dan il-proġett. Inċeneratur li l-Gvern hu determinat li jagħmel kif kien ikkonferma ftit ta' xhur ilu il-Ministru nnifsu. Il-Kunsill Lokali tan-Naxxar appella lill-awtoritajiet biex jibqa' jiġi konsultat ħalli jaċċerta li jsir l-aħjar possibbli bl-inqas impatt possibbli ta' ħsara fuq ir-residenti u l-ambjent tal-madwar. Ftit ta' xhur ilu diversi għaqdi bdew isostnu li jekk il-proġett tal-inċeneratur ikun implementat f'Malta dan jista' jżid l-ammont ta' skart ġenerat f'pajjiżna. Friends of the Earth Malta kienu saħansitra rreferaw għal kriżi tal-iskart bħala dilemma nazzjonali. Min-naħa l-oħra l-ambjentalist Michael Briguglio kien saqsa li dan il-proġett se jibda jitħaddem wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Minkejja l-inċineraturi moderni llum saru jillimitaw ħafna l-emissjonijiet tossiċi fl-arja, imkien fid-dinja ma jeżisti inċeneratur li jaħraq il-plastik mingħajr ma jagħmel ħsara lis-saħħa tal-bniedem. Kien għalhekk li gvernijiet nazzjonalisti qatt ma ċedew għal din l-isfida u minflok introduġew il-liġijiet u l-infrastruttura kollha meħtieġa biex il-plastik u skart ieħor jiġi riċiklat. Iżda l-gvern ta' Joseph Muscat falla fil-miri ta' riċiklaġġ stabbiliti minn gvernijiet ta' qablu u issa huwa konfermat li Malta mhux se tilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea li jitnaqqas l-iskart sal-2020. Kawża ta' dan Malta se teħel multi kuljum għaliex ma lħaqniex dawn il-miri.